Persuni li jgħixu fir-Renju Unit bejn l-1980 u l-1996 issa huma eliġibbli biex jagħtu d-demm f'pajjiżna. Għal snin twal persuni li qattaw żmien fir-Renju Unit fil-perjodu in kwistjoni fosthom Maltin li studjaw jew ħadmu hemmhekk kienu esklużi milli jagħtu d-demm minħabba tħassib marbut mal-varjant Creutzfeldt-Jakob disease jew VCJD. Din il-marda kienet marbuta mal-kriżi tal-BSC jew kif kienet magħrufa aktar il-mad cow disease li kienet laqtet lir-Renju Unit b'mod partikolari. Iżda riċerka xjentifika u sorveljanza fit-tul urew li llum m'hemmx riskju li jiġġustifika li din ir-restrizzjoni tibqa' fis-seħħ. Id-deċiżjoni ssegwi wkoll linji gwida Ewropea aġġornati mill-European Directorate for the Quality of Medicines and Healthcare, EDQM. It-tneħħija tar-restrizzjoni kienet fost is-suġġetti diskussi riċentament bejn id-Deputat Prim Ministru Ian Borg u l-Kummissarju Għoli tar-Renju Unit f'Malta, Victoria Busby. Kulħadd jaf l-importanza illi wieħed jagħti id-demm u allura ġest nobli li isalva l-ħajjiet tan-nies. F'diskussjoni waqt laqgħa li kelli reċenti mal-Kummissarju Għoli tar-Renju Unit, eventwalment segwejt u iddeċidejna illi nneħħu r-restrizzjonijiet illi kienu japplikaw fuq numru ta' Ingliżi illi kienu qed jissodisfaw kriterji partikolari, storiċi, milli jagħtu id-demm. It-tabibba Monique De Battista, direttur mediku fis-Servizz Nazzjonali tat Trasfusjoni tad-Demm spjegat li fir-reġistru hemm madwar 350 persuna li fil-passat xtaqu jagħtu d-demm iżda ma setgħux minħabba din ir-restrizzjoni. Dawn issa se jiġu kkuntattjati u mħeġġa biex isiru donaturi għall-ewwel darba jew jerġgħu jibdew jagħtu d-demm wara ħafna snin. Fost l-ewwel li setgħu jagħtu d-demm wara l-bidla kien hemm Sarah Hazard li qalet li l-komunità Brittanika f'Malta kienet ilha tistenna din il-bidla u kienet kuntenta li permezz tek tista' tagħti xi ħaġa lura lill-komunità.